L-Aġenzija setqa fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS ilha għal dawn l-aħħar 25 sena taħdem għal ġid tas-soċjetà. Feluq dan l-anniversarju l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grixti qal li pajjiżna qed jirnexxielu jeleb b'suċċess bosta dipendenzi fosthom il-vizzju ta' droga. Imqabbel ma' pajjiżi oħra fl-2017 kienu madwar 5 persuni minn kull 1000 li jagħmlu użu minn sustanzi illeċiti. Żied li llum huma ħafna aktar il-Maltin li qed ifittxu l-għajnuna waqt li n-numru ta' persuni li jagħmlu użu mid-detox huwa stabbli. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-FSWS Joe Gerada qal li l-problemi li jġibu magħhom id-droga u l-alkoħol jinbidlu ma' żmien u għalhekk il-bżonn li l-Aġenzija tkompli tadatta żminijiet. Saħaq li l-Aġenzija setqa qed taħdem fuq programmi ta' prevenzjoni biex il-pubbliku ma jinħakimx minn dawn il-vizzi. Id-direttur tal-operazzjonijiet tal-Aġenzija setqa, Charles Sherry, qal li l-kunċett tas servizzi residenzjali ġie rinnovat sabiex joffri programm ta' għajnuna multidixxiplinarja. Il-modell ieħor uniku għall-Aġenzija setqa huwa il-kunċett multidixxiplinarju fejn fiha fiħdana timpjega tobba, care workers, nurse. Stqar li llum l-Aġenzija qed tagħti iżjed importanza l-introduzzjoni mill-ġdid fis-soċjetà ta' dawk li jkunu bdew jelbu l-vizzi. Sakemm wieħed ikun sheltered f'programm residenzjali huwa mod x'in joħroġ hemm barra ħerġa' jiltaqa' possibilment ma' sfidi ġodda. Ġifri hemmhekk fejn qegħdin saħħu dak il-kunċett dik il-fażi sabiex verament nippruvaw ngħinu l dak li jkun b'suċċess. Brabta ma' dan l-anniversarju se jittella lecture l-erba' biex ifakkar it-tabiba Marija Xiberras li bniet il-pedamenti għal din il-ġlieda li għal dawn l-aħħar 25 sena komplit b'suċċess l-Aġenzija setqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.